Hugo Chetcuti tilef bejn 30 u 40% tad-demm tiegħu wara li kien ġie aggredit b'sikkina ekwivalenti għal 2 litri demm. Dan kollu wara l-imprenditur ġie aggredit mis-Serb xmelek. Da ħareġ waqt li kompla l-ġuri dwar il-każ ta' Chetcuti li kien telef ħajtu f'Lulju tal-2018. Hekk kif kompla l-ġuri għatta tobba kienu majta biex jixdu, fejn spjegaw dak kollu li pruvaw jagħmlu biex isalvaw lil Chetcuti. Il-tabib konsulent tal-emerġenza Jonathan Joslin qal li meta Chetcuti wasal fid-dipartiment tal-emerġenza fil-11:06 minuti ta' filgħaxija kien għadu qed jitkellem, iżda kien weġġa serjament u kien jinsab fi stat ta' xokk. Quddiem l-imħallef Aaron Buġejja, tabib Joslin qal li l-każ ta' Chetcuti ngħata l-ogħla priorità minħabba s-serjetà tal-ġrieħi. Joslin spjega li Chetcuti kellu ferita forma ta' C li possibilment saret b'sikkina mdawra li taqqab il-ġisem. Ferita oħra li kellu kienet id-daqs ta' madwar ċentimetru. Xed ukoll it-tabib Josef Mifsud li kien l-ewwel wieħed li beda jagħti l-kura lill-vittma fl-isptar u qal li mit-testijiet li saru fuq il-vittma rriżulta li Chetcuti kellu internal bleeding. Il-kirurgu Ayman Mustafa xed li kieku l-vittma daħal fis-CT scanner, il-vittma kien jilħaq imut u għalhekk kien operat mill-ewwel. U semma kif wara kwarta mill-operazzjoni Chetcuti ma baqax jiżvina u l-qada tiegħu saret iktar stabbli, iżda hu kien miet ftit tal-jiem wara. Waqt il-ġuri, xmelik qed ikun irrappreżentat mill-avukat tal-għajnuna legali Simon Mikallef Safraġġ. L-avukati Joe Giglio u Mario Spiteri qed jidhru f'isem il-familja Chetcuti. L-avukati Kevin Valletta u Maria Francesca Spiteri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qed imexxu il-prosekuzzjoni.